Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li taħtu il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel avvanz sostanzjali. Grech qal dan waqt li kienet iwieġeb mistoqsijiet mill-Lavin Malta barra l-Parlament, ftit jiem wara li ħareġ sħariġ ieħor tal-opinjoni pubblika u li juri kif il-kap nazzjonalista huwa fdat minn inqas minn nofs il-votanti kollha nazzjonalisti li votaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fiduċja li nisledweja akbar fid-Dar Ċentrali u fih dan il-Partit Nazzjonalista. F'tentattiv li jitfa' gverta fuq dan is-sentiment ta' gwerra, Bernard Grech għalhekk mal-Lavin Malta. Avvanz sostanzjali illi seħħ f'dawn l-aħħar kważi sentejn mill-elezzjoni law taħt it-tmexxija tiegħi il-partit għamel avvanzi kbar. Id-dwejja għadab li jispikka fid-Dar Ċentrali kawża tal-prestazzjoni ta' Grech fl-istħarriġ l-opinjoni pubblika ifeċ speċjalment mill-partitarji tal-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Adrian Delija fil-konfront tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif din il-fazzjoni fl-aħħar jiem fakret kif għall-istess raġunijiet brabta mal-istħarriġ tal-opinjoni pubblika il-kap nazzjonalista ta' dak iż-żmien tqaċċat mill-establishment nazzjonalista u l-Blue Heroes biex minflokhom tpoġġa Bernard Grech. Propju fuq quddiem ta' dan kollu kien hemm ukoll id-deputat nazzjonalista Markentni Sammut u Ivan J. Bartolo li saħansitra kienu xprunaw petizzjoni kontra Adrian Delija. One News propju staqsa lil Markentni Sammut dwar ir-riga li kien uża ma' Adrian Delija u dak li kien qed iseħħi llum brabta ma' Bernard Grech u l-fiduċja li qed jikseb fl-istħarriġ tal-opinjoni pubblika. Iżda Markentni Sammut qalilna bis-sekk. Fi żmien Adrian Delija kont xbart il-firem minħabba is-surveys. Qed titħajjar tagħmel l-istess fuq Bernard Grech? Qatt ma semmejt surveys f'dawk iċ-ċirkostanzi. Sammut u Bartolo kienu ħadu li ridu meta Delija tkeċċa u ġie umiljat. Eventwalment dawk magħrufa bħala l-Blue Heroes baqgħu jaħdmu kontra Delija sakemm f'Ottubru tal-2020 daħlu wieħed minn tagħhom minflok il-kap li qabel kien elett demokratikament.